Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg ħabbar 7 proposti mirati għal micro enterprises, intrapriżi żgħar u medji u għaqdiet volontarji. F'konferenza tal-ħabarijiet fid-Dar Ċentrali, Dr. Borg qal li Gvern Nazzjonalista jrid inaqqas il-piżijiet amministrattivi fuq in-negozji u jgħinhom jinvestu jkabru l-operat tagħhom. Fost il-proposti mħabbra hemm tnaqqis fit-taxxa tal-micro enterprises minn 35% għal 15% u tnaqqis fit-taxxa tan-negozji żgħar u medji. Ser naħsu it-taxxa tal-intrapriżi żgħar SMEs minn 35% għal 25%. Tieni proposta ser nollu propju il-limiti sabiex tikkwalifika għall-eżenzjoni tal-VAT minn 35,000 euro għal 70,000 euro dħul fis-sena. Jiġifieri ser nirdupjaw dan il-limitu u għalhekk iktar nies ser ikunu jistgħu jikkwalifikaw għall-eżenzjoni tal-VAT. Dr. Borg qal li l-limitu attwali tal-eżenzjoni mill-VAT m'għadux jirrifletti r-realtà ekonomika tal-lum. Sostan li minħabba l-inflazzjoni ħafna self-employed u negozji żgħar spiċċaw jaqbżu l-limitu tal-VAT mhux għax kibru, iżda il-prezzijiet għolew. Il-Partit Nazzjonalista propona wkoll li taħriġ għall-impjegati ikun iffinanzjat kollu mill-Gvern. Proposta oħra hija dik ta' spazji industrijali għal negozji żgħar Maltin permezz ta' skema ta' kiri b'rati affordabbli parallela mal-iskemi ta' xiri eżistenti. Spjega li f'Malta hawn aktar minn 60,000 negozju li huma micro jew SMEs u jħadmu madwar 275,000 ħaddiem. Għalhekk żied li bħala partit li qal li huwa pro-business jifhem id-diffikultajiet li qed jaffaċċjaw l-intraprendituri lokali u qal li Gvern Nazzjonalista se jagħti ħajnuna biex ikompli jespandi n-negozju u jimpjega aktar nies. Ħabbar ukoll proposti għal NGOs u għaqdiet volontarji. L-għaqdiet volontarji jirċievu il-VAT lura sħiħa sabiex l-investimenti li għamlu propju dawn l-għaqdiet volontarji ma nitfgħux pis fuqhom imma nagħtuhom l-għajnuna neċessarja fl-aħħar mill-aħħar l-għaqdiet volontarji huma parti kruċjali mill-komunità Maltija. Jippropona wkoll kreditu ta' 30% fuq donazzjonijiet lill-NGOs sa' 50,000 euro fis-sena u estensjoni ta' skema ta' xiri ta' proprjetà tal-Gvern għall-NGOs u għaqdiet volontarji.